Joseph Borda li kien il-bniedem li ntbagħat minn Tony Bezzina biex iġiegħel ħaddiema jagħmlu dikjarazzjoni falsa ikkonferma Mawa News li huwa ġixxa biss skont id-direzzjoni tas-superjur tiegħu. F'kummenti Mawa News Borda qal li hemm verità waħda u ma jistax jiġħadha. Tikkonferma li inti kont mort biex dawn l-impjegati kellhom jiffirmaw xi ħaġa li forsi anke huma ma xtaqux. Ekku, le, jiena ifimni kif qed ngħidlek, jiena ġejt ordnat kif taf inti kien is-superjur tiegħi ma nistax ngħid li mhux vera. L-istess dikjarazzjoni Borda konferma iktar minn darba. Bħal qorti konferma kif il-ħaddiema kienu mitluba jiffirmaw dikjarazzjoni li mhix minnha fuq istruzzjonijiet tad-deputat nazzjonalista. Ifimni jiena li nista' ngħid jiena dak iż-żmien kont naqa' taħt il-diviżjoni tiegħu. Jiena kont nobdi l-ornijiet li kien itini il-kap tiegħi. Id-dikjarazzjoni falsa kienet tajtek niddikjara u nikkonferma bil-ġurament li x-xogħol ta' tibit minni magħmul fil-Kamra tal-Bejt tal-Każin tal-Partit Nazzjonalista taż-Żurrieq kien ġie magħmul minn jeddi mingħajr ma ħadd ma ġelni b'mod volontarju u mingħajr ħlas u t-tibit sar kollu wara l-ħin tax-xogħol. Kellek pressjoni biex iġġiel il-ħaddiema jmorru jiffirmaw din l-ittra fil-bidu li kien is-superjur tiegħek dan. Le, il-pressjoni jiena ġast kemm ġejt imqabbad mis-superjur tiegħi li għandu bżonn ikellimhom u jiena sintendi ġbarthom il-ħaddiema kif għandu jkun u ħadthom l-uffiċċju biex jiffirmaw l-ittra. Wieħed mit-tliet ħaddiema li ntbagħtu jagħmlu xogħol fuq il-Każin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq minn Tony Bezzina ittieħed jiffirma dikjarazzjoni falsa ftit tal-ħin wara il-funeral Tommu. Mossa li fi kliem il-qorti tixet il-pressjoni li kien hemm fuq il-ħaddiema biex wara li kellhom jagħmlu dan ix-xogħol f'ħin li suppost kienu qed jaħdmu fis-settur pubbliku intalbu jiffirmaw dak li ried id-deputat Tony Bezzina. Dan għax l-istorja dwar l-aġir ta' Bezzina ħarġet fil-medja. Ma ħassejtx li mhux etiku dan li anke wieħed minnhom kien għadu kellu jmur jiffirma wara l-funeral Tommu kienet sforzata l-ħaġa ma tħossek. Ifimni jiena għandi l-dak tiegħi ma ifimni finalment Tony Bezzina u jaf x'għamelu.